Merħba għal l-istorja tal-Mia Story, programm tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Din hi l-aħħar parti tal-ħrafa Balmis. Il-prinċipessa tgħid kemm kienet ferħana li Balmis ma ġiex mikul mill-Unjoni u li jirnexxielu jażel il-qamħ mill-iskalora. Fil-waqt li s-sultan missiera tgħid kemm kien inkwetat li bintu il-prinċipessa kienet se tiżżewweġ raġel komuni u mutu. Għalhekk u raġel in-nies għarrif tal-palazz sabiex jagħtuh parir siewi. Huma qalulu biex jorganizza ġostra u r-rebbieħ tal-ġostra kellu jkun ir-raġel tal-prinċipessa. Is-sultan oġbitu l-idea u minnu fih ordna li titwaħħal l-aħbar ma' kull kantuniera tas-saltna. Dakinhar tal-ġostra Balmis daħal fil-kamra tal-ġardinar, ħareġ ix-xara minn demb ħuttaf u poġġija bejn snienu u minnu fih deħ ħuttaf. Jaqgħu Balmis, saqsi ħuttaf u Balmis wieġbu. Ħuttaf jekk jogħġbok nixtieqek li tlibbisni libsa sewda ta' prinċep u li inti tinbidel f'żiemel iswed ħalli nieħdu sehem fil-ġostra. U dak kollu li xtaq Balmis ġara. Balmis għad l-aħħar għal-ġostra u kull min ħasem fil-ġostra ħadd ma kien irnexxielu jaħtaf il-bandiera minn mal-ġostra. Qabel ma daħlu għal-ġostra, ħuttaf qal lil Balmis biex wara li jaħtaf il-bandiera minn mal-ġostra iżomm sod miegħu ħalli jaħarbu mill-palazz. U hekk ġara. Balmis irnexxielu jaħtaf il-bandiera u ħuttaf telaq bih il-barra mill-palazz. Is-sultan u niesu tgħid kemm skantaw kif ir-rebbieħ tal-ġostra telaq bla kliem u bla slim. Is-sultan tgħid kemm inkwieta li ma rnexxielux jiltaqa' mar-rebbieħ, jiġifieri l-għarus tal-prinċipessa bintu, u għalhekk ordna li ssir it-tieni ġostra u darba is-soldati kellhom joqogħdu qassa mal-ġostra ħalli hekk kif ir-rebbieħ jaħtaf il-bandiera, is-soldati iwaqfu l-żiemel minn rasu u għalhekk iwaqfu lir-rebbieħ. Dakinhar tat-tieni ġostra Balmis reġa' ssakkar fil-kamra tal-ġardinar, ħareġ xara minn demb ħuttaf u poġġija bejn snienu u f'ħakkatajn ħuttaf kien ħdejn Balmis. Jaqgħu Balmis, staqsi ħuttaf u Balmis wieġbu. Jekk jogħġbok ħuttaf nixtieqek tbiddilli ħwejġi f'libsa ħamra ta' prinċep u nixtieq li inti tinbidel f'żiemel aħmar ħalli nieħdu sehem fit-tieni ġostra. U dak kollu li xtaq Balmis seħħ. Balmis għata l-aħħar biex jidħol għal-ġostra u ħadd qablu ma rnexxielu jaħtaf il-bandiera. Qabel ma daħlu għal-ġostra, ħuttaf qal lil Balmis biex wara li jaħtaf il-bandiera u kellu jżomm sod ma' ħuttaf ħalli jirnexxielhom jaħarbu lis-soldati li kien hemm qassa mal-ġostra u joħorġu l barra mill-palazz. U hekk ġara.
السلطان ونيسو بقوا مبلحن كيف الربيح فوق الزيمل تياو زقتشا للسلدات اللي كنا مقاسة مال جسترم. والسلطان رجع كين انكبتات للربيح تالجسترم يجي فيري العروس تبنتو البرنسبسة تلق بلا كليم وبلا سليم. عليك السلطان أردنا التيلت جسترم ودي الدربان أردنا لي فلوك بانديران ipoġġu balla ftiqa u li s-soldati minn barra jassu ma' tiqa li kien hemm ġafija l-balla kellhom jassu mad-dawra kollha tal-palazz ħalli ir-rebbieħ tat-tielet ġostram ma jaqbadx jitlaq bla kliem u bla slim imma jirnexxielhom jaqbduh. U dakinhar tat-tielet ġostra Balmis reġa' ssakkar fil-kamra tal-ġardinar, ħareġ ix-xara minn demb ħuttaf u poġġija bejn snienu u minnu fih ħuttaf der ħdeħ u staqsih jaqgħu Balmis u Balmis wieġbu ħuttaf jekk jogħġbok, darba nixtieqek biddilli ħwejġi f'libsa bajda ta' prinċep u inti tinbidel b'żiemel abjad ħalli nkunu nistgħu nieħdu sehem fit-tielet ġostra. U dak kollu li xtaq Balmis seħħ. Balmis għad għall-aħħar biex jidħol għall-ġostra. ħadd qablu ma rnexxielu jaqbad il-balla minn ġo tieqa u qabel ma daħal għall-ġostra ħuttaf qal lil Balmis biex wara li jaqbad il-balla minn ġo tieqa kellu jżomm sod miegħu ħalli jirnexxielhom jaħarbu lis-soldati li kien hemm qassa mal-ġostra u lis-soldati li kien hemm imdawra mal-palazz kollu. U hekk ġara Balmis u ħuttaf irnexxielhom jaħarbu lis-soldati kollha u baqgħu għaddejjin minn ġol ħajt tal-palazz. Is-sultan u niesu baqgħu imbelħa kif ir-rebbieħ tat-tielet ġostra qeb flimkien maż-żiemel tiegħu. U s-sultan kellu il-ħalli lil bintu l-prinċipessa tiżżewweġ lil Balmis bniedem komuni u mutu. Wara xi żmien is-sultan spiċċa marat u għama. L-ebda tabib ma rnexxielu jsib il-fejqan għall-mart li kellu. Sakemm wara ħafna żmien kien hemm tabib li qal fejqan wieħed biss hemm għas-sultan tagħna, il-ħalib tat-tajr. L-irġiel tal-prinċipessi l-kbar minnu fih telqu biex imorru jfittxu ħalib it-tajr u jġibuh lis-sultan. Wara xi xhur huma ma tfaċċawx lura u għalhekk Balmis bis-sinjali qal lill-prinċipessa li hu kien sejjer iġib ħalib it-tajr lis-sultan. U Balmis telaq għalhom it-triq.
Xħin kien imbiet biċċa sew mill-palazz Balmis ħareġ ix-xara minn dem ħuttaf u poġġija bejn sninu u f'ħakkatajn ħdeħ kellu lil ħuttaf. Ħuttaf qallu jaqgħu Balmis u Balmis wieġbu. Nixtieqek tenni nġib ħalib it-tajr ħalli s-sultan ma jibqax qomi. U f'ħakkatajn ħuttaf biddel ħwejjeġ Balmis ħwejjeġ ta' prinċep u ġalu jirkeb fuq daru biex iwasslu ħdejn ħalib it-tajr. Huma kienu ilhom mexxin biċċa sew x'ħin ħuttaf jisma' inti għalfejn? Ħuttaf dar ħares fuq spaltu u jara iż-żewġ prinċipijiet l-irġiel tal-prinċipessi l-kbar rekbin fuq żiemel u mexxin warah. U ħuttaf u qalilhom li kien sejjer iġib ħalib it-tajr. Huma qalulu aħna wkoll sejrin nġibu ħalib it-tajr. U Balmis qalilhom għandkom ħafna x'timxu. U Balmis kompla miexi quddiem sakemm Balmis ħuttaf ġablu ħalib it-tajr u telqu lura lejn il-palazz. Huma reġgħu intaqgħu maż-żewġ prinċipijiet li kienu għadhom sejrin għal ħalib it-tajr. X'ħin rah qalulu mela ġbajt fit-tfittxija tal-ħalib it-tajr. U weġibhom le irnexxielu nsibu u sejjer lura fiq triqti bil-ħalib tat-tajr. U iż-żewġ prinċipiet qalulu għatina ftit minnu jekk jogħġbok. U Balmis weġibhom li kien lest li jagħtihom ħalib it-tajr kollu imbasta iħalluh jimmarka fuq darhom in-nagħal taż-żiemel ħuttaf. Il-prinċipijiet imbelħin aċċettaw u ma ħallew lil Balmis iħallilhom il-marka tan-nagħal taż-żiemel fuq darhom u ħadu ħalib it-tajr minn għandhom u daru biex jitilqu lura lejn il-palazz. Wara xi 3 ijiem iż-żewġ prinċipijiet waslu il-palazz kburin u kuntenti li ġabu ħalib it-tajr għas-sultan. Balmis kien hemm diġà qabilhom ma kienx liebes ta' prinċep u għalhekk ma rfuhx. Iż-żewġ prinċipijiet daħlu ħdejn is-sultan Omi. Ħdejn is-sultan Omi kien hemm il-prinċipessa u Balmis. Il-prinċipiet qalu l-palazz ara ġibnielek ħalib it-tajr. it-tabib minnu fih poġġa ħalib it-tajr fuq għajnejn is-sultan u dak il-ħin stess is-sultan seta jerġa' jibda jara. Is-sultan Teġ kien ferħan u niesu kienu ferħanin ukoll. Is-sultan ordna li ikun hemm festa biex jifirħu
li reġa' ġie lura f'saħħtu u jara u ħalla f'idejn il-prinċipessi l-kbar biex iħejju il-festin kbir. Dik il-lejla is-sultan induna li għall-ikla ma kienx hemm bintu iż-żgħira u staqsa għaliex ma kienx fosthom. Il-prinċipessi weġbuh, il-prinċipessi l-kbar weġbuh li oħthom iż-żgħira ma kienx jistħoqla tkun fosthom wara l-inkwiet kollu li kienet għalatilhom biż-żwieġ tagħha ma' raġel komuni u mutu. Is-sultan għalilhom biex jgħidu lill-prinċipessa tinżel minnu fih għall-festa għax daqskemm iż-żewġ prinċipessi kienu uliedu l-istess kienet il-prinċipessa iż-żgħira. Il-prinċipessa żgħira bagħtet tgħid lura lis-sultan li kienet se tinżel għall-ikla jekk ir-raġel tagħha kien mistieden ukoll. Is-sultan aċċetta li u ir-raġel tagħha ikunu għall-ikla. Għalhekk il-prinċipessa qalet lil Balmis biex iħejji ruħu ħalli u hu jinżlu għall-ikla. U Balmis kellima d-darba mhux bis-sinjali imma bil-fom. Għalilha Għażiża. Għażiża marti, prinċipessa immutat ma setgħetx temmen lil widnejja li r-raġel tagħha kien jitkellem. Min inti titkellem? Tiltni bl-inkwiet. Għażiż. U l-Balmis għalilha biex tħejji ruħha u tinżel għall-ikla u żomm post ħdejja ħalli hu jinżel ftit warajja. Il-prinċipessa hekk għamlet u sadattant Balmis mar f'kamartu u poġġa x-xara minn demb ħuttaf bejn sninu u f'ħakkatajn bħas-soltu ħuttaf kien ħdeħ. Jaqgħu Balmis staqsi ħuttaf u Balmis wieġbu lura ħuttaf. Nixtieqek li int u jien ninżlu għall-ikla tas-sultan għalhekk jekk jogħġbok biddel ħwejġi f'dawk ta' prinċep u ejja se ninżlu għall-ikla. U hekk ġara sultan, il-prinċipessi u l-prinċpijiet tgħid kemm staġbu x'ħin daħlet il-prinċipessa żgħira u bil-wisq iktar staġbu x'ħin fil-kamra tal-ikel daħal raġel riekeb fuq żiemel. Is-sultan qal int min int? U Balmis wieġbu lura jienu dak li sakkart fost liljuni u bqajt ħaj. Jienu dak li ġalt jażel il-qamħ mill-iskalora u rnexxieli. Jien u dak ir-rebbieħ tal-ewwel ġostra ara fejni il-bandiera. Jienu ir-rebbieħ tat-tieni ġostra ara fejni il-bandiera. Jien u ir-rebbieħ tat-tielet ġostra ara fejni il-balla. U jien u dak li ġibtlek ħalib it-tajra.
fil-ħemda li waqgħet fil-kamra tal-ikel. Instema' mhux veru aħna ġibnielek il-ħalib it-tajr Sultan. Kienu iż-żewġ prinċipijiet, l-irġiel taż-żewġ prinċipessi l-kbar. Balmis għalilhom mhux veru, ħannurikom li intom kiddibin. Għalhekk mar fuqhom. Dawwarhom u qattalhom il-qmis minn fuq darhom. Fuq dar il-żewġ prinċipijiet kien hemm il-marka ta' Par Nal. Balmis qabbel in-nal ta' Ħuttaf mal-marka tan-nal li kien hemm fuq dar iż-żewġ prinċipijiet u kienu jaqblu. Tassew iż-żejt tela' f'wiċċ l-ilma. Is-Sultan qal lilek se nħalli is-saltna tiegħi għax tassew inti bniedem sinċir u qalbini. Balmis wieġeb lis-Sultan u qallu napprezza li temmen fiha imma kun naf li jien u bin sultan ieħor ta' saltna oħra. Wara xi xhur, il-prinċep Balmis talab lis-Sultan biex u l-prinċipessa żgħira jmorru jżuru s-saltna tiegħu. Is-Sultan ħallihom qabel ma telqu il-prinċep Balmis poġġa x-xara minn denb Ħuttaf b'el snienu u minnu fih der Ħuttaf. Jaqgħu Balmis staqsih Ħuttaf u Balmis wieġbu Balmis jekk jogħġbok irridek tgħin lili u l-prinċipessa biex naslu fis-saltna ta' missieri ħalli nżuruhom. Balmis Ħuttaf wieġbu qabel ma tasal fis-saltna ta' missierek għandna biċċa xogħol x'nagħmlu. Irridu neqirdu lis-saħħar kiefer li għadu jfittixna biex jeqridna. Mela Balmis mu sa xatt il-baħar ħokk ix-xewka li kien tak Sultan il-ħut u la jkun ħdejk itolbu biex jagħtik minn il-baħar l-iswed iż-żewġ bajdiet li qegħdin jixtħu lil xulxin żewġ ħutiet. Wara li jagħtihomlok ejja ħdejja il-prinċipessa biex ngħidlek x'imiss li tagħmel. U Balmis għamel kif ordnalu Ħuttaf u mexa sa xatt il-baħar fejn ħakk ix-xewka li kien taħ Sultan il-baħar ma ġebla u minnu fih minn il-baħar tela Sultan il-ħut. X'għandek bżonn, Balmis? U Balmis wieġbu ħażis Sultan il-ħut jekk jogħġbok nixtieq l-għajnuna tiegħek. Nitolbok iż-żewġ bajdiet li qegħdin jixtħu lil xulxin, iż-żewġ ħutiet li qegħdin fil-qiegħ tal-baħar l-iswed. U Sultan il-ħut qallu ħaġa żgħira. Balmis daqtinkom miegħek. U wara xi ftit minuti Sultan il-ħut reġa' tela minn il-baħar u tassew ġablu iż-żewġ bajdiet li kien talbu. Balmis irringrazzja u sellem lil
Sultan il-ħut. Balmis mar biż-żewġ bajdiet ħdejn Ħuttaf u il-prinċipessa. Ħuttaf qallu Balmis issa jmiss li tifqa iż-żewġ bajdiet u mbagħad taħraqhom. U Balmis għamel kif ordnalu Ħuttaf, faqa iż-żewġ bajdiet u wara ħaraqhom f'ħuġġieġa żgħira li qabad. Ħuttaf qal lil Balmis issa tassew irnexxielna naqirdu is-saħħar il-kiefer. L-aħħar ħaġa nitolbok, Balmis, jekk jogħġbok, aqtali xara minn denbi u dawwara monqok. Balmis hekk għamel u f'daqqa waħda Ħuttaf jinbidel f'prinċep. Ħuttaf fil-ġbija tal-prinċep qal lil Balmis u lil prinċipessa, grazzi Balmis, grazzi tal-li għedni nerġa' nsir il-prinċep li kont qabel ma bidilni żiemel is-saħħar il-kiefer. Ejja ħanwassalkom sas-saltna tiegħek imbagħad wara nlaqqakom man-nies tas-saltna tiegħi. U b'hekk it-tliet saltniet, dik ta' Balmis, tal-prinċipessa żgħira u ta' Ħuttaf, spiċċaw reġgħu jibdew jgħixu ħenin. U hekk tispiċċa l-ħrafa Balmis. Nispera li jogħġbitkom. Grazzi u saħħit.